Il-kampanja pożittiva lejn futur sabiħ flimkien tal-Partit Laburista komplet matul it-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali li se twassalna għas-26 ta' Marzu li ġej. Dan hekk kif fil-bidu tal-ġimgħa il-Prim Ministru Robert Abela ippreżenta iżjed proposti favur it-tfal u żgħażagħ. Fost dawn il-proposti mħabbra mill-Prim Ministru hemm dawk li l-ġenituri dawk li jkomplu jistudjaw jingħataw €1,500, laptop għall-istudenti tas-sekondarja u ġiet estiża il-one tablet per child għas-sekondarja. Hawnhekk il-Prim Ministru qal kif Gvern Laburista ġdid se jkun qed jagħti garanzija għat-tfal ta' €145 miljun fil-5 snin li ġejjin. Jekk jingħata il-fiduċja il-Partit Laburista se jkun qed iżid iċ-Children's Allowance b'450 fi żmien 5 snin. Wara din il-konferenza l-aħbarijiet Dr. Abela mar qalb in-nies fil-belt fejn iltaqa' ma' diversi tfal u żgħażagħ u tkellem mad-dilettanti tal-Karnival. Il-jiem tat-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali komplew b'aħbarijiet sbieħ hekk kif fil-bidu tax-xahar ta' Marzu statistika uffiċjali kkonfermat li l-ġid nazzjonali s-sena li għaddiet jisbuq dak tal-2019 jiġifieri qabel il-pandemija b'9 biljun. L-erba' filgħodu il-Prim Ministru flimkien ma' martu Dr. Lidja Bela iltaqgħu mal-istudenti ġewwa l-Junior College fejn kellhom iċ-ċans jiddiskutu il-proposti tal-Partit Laburista. Imbagħad filgħaxija il-Prim Ministru qal kif Gvern Laburista ġdid se jimplementa elementi kollha proposti fil-liġi tal-IVF sal-ewwel mitjum ta' Gvern ġdid. Allura d-domanda tiegħek l-iktar waħda importanti. Meta se tagħmluhom tal-emendi? Ħa tagħmluhom 4 snin oħra? Lejt minn il-leġislatura l-oħra? Le, jiena nagħtik il-kelma tiegħi li jekk ningħataw il-fiduċja mill-poplu tagħna fi żmien 100 jum minn mindu niġu eletti, dawk il-bidliet ikunu quddiem il-Parlament u jiġu approvati. Dr. Abela wera wkoll l-impenn biex jekk jingħata l-fiduċja iżid is-salarji tal-edukaturi waqt li propona wkoll il-kindergarten assistants u l-LSIs kollha jitħallsu waqt it-teaching practice. L-għada il-Prim Ministru iltaqa' mal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Iżviluppaturi, l-MDA u anke mal-Unions tal-Għalliema l-MUT u l-UPE. Dawn tal-aħħar faħru l-proposti tal-Partit Laburista marbuta mal-edukaturi. Wara nofsinhar, il-Prim Ministru inawgura investiment ta' €42 miljun f'espansjoni ta' hangar ġdid tal-SR Techniques. Dan l-investiment se joħloq mal-500 impjieg. Il-ġimgħa il-Prim Ministru ħabbar li Gvern Laburista ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun qed jagħti żieda qawwija fl-għotja tal-carers li jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità severa. Dan hekk kif minn €500 se tiżdied għal aktar minn €4,700. Is-sibt f'Għawdex il-Prim Ministru ħabbar li f'din il-gżira se jkunu qed jiżdiedu l-impjiegi permezz ta' tax credit ta' €50,000 għal kull azzjenda fil-kamp diġitali li tiftaħ f'Għawdex. Din il-ġimgħa Dr. Abela mar ukoll jitfa' in-nomina tiegħu bħala kandidat tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss fuq it-tieni u l-5 distrett. Matul din il-ġimgħa il-kuntatt man-nies ma naqax. Hekk kif il-Prim Ministru martu u l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista marru fil-qalb tal-ibliet u l-irħula Maltin u Għawċin.